Il-Prim Ministru Joseph Muscat enfasizza li fil-kwistjoni tal-Air Malta l-ħsieb tal-Gvern hu li jħares il-postijiet tax-xogħol tal-ħaddiema. Il-Prim Ministru ddikjara dan f'intervista waqt il-programm Arena li se tixxandar il-lejla. L-antana huwa li nipproteġu l-postijiet tax-xogħol tal-ħaddiema b'mod li jkun feasible, b'mod li verament mhux ngħidulhom ħaġa mbagħad nagħmlu oħra, imma b'mod li verament inħallu r-riżultati. Hawnhekk reġa' enfasizza kif il-ħsieb tal-Gvern kien wieħed ċar mill-bidu. Dak li fin-negozjati dwar l-Air Malta jieħdu biss dawk id-deċiżjonijiet li jaqblu lil Malta. Kien għalhekk li meta l-Gvern derlu lin-negozjati mal-Air Malta ma kinux se jwasslu għall-aħjar ftehim għal pajjiżna dawn twaqfu b'mod responsabbli. Tallimna ħafna minn dan it-tip ta' negozjar li kellna f'dawn l-aħħar xhur mal-Italja. U din l-esperjenza ħanużawha meta niġu biex niddiljaw. Għamilna prioritajiet, nafu li ċertu bidliet li hemm bżonn li jsiru fl-Air Malta, immorrux ma' X, immorrux ma' Y, bil-forsi jridu jsiru. Fl-intervista, il-Prim Ministru tkellem dwar għadd ta' temi oħra, it-traffiku, il-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea, il-prezz tal-kirjiet u l-morning after pill fost oħrajn. Fil-waqt li kien ċar ukoll dwar ir-responsabilità politika, partikolarment meta affaċċjat bil-mistoqsija dwar xi reaġixxi għal fatt li jkun hemm min jgħidlu li juha passi drastiċi fil-waqt li ċerti deputati tal-kap tal-Oppożizzjoni qatt ma jerfgħu responsabilità politika. Il-Prim Ministru jemmen li hemm maġġoranza siekta li tapprezza il-politika li ħaddanu. Dawn in-nies fil-fema tiegħi ma japprezzawx l-estremizmu. Japprezzaw li inti tkun sod fl-argument tiegħek, illi fejn għandek tgħid le, fejn għandek tkun ibes anke fil-lingwaġġ politiku tiegħek, imma ma taqax għal tip ta' argumentazzjoni li turik li inti ddisprat.